Il-Gvern Soċjalista rema l-impenn soċjali u mhux jindirizza d-diffikultajiet tal-vulnerabbli fis-soċjetà, bħall-familji li mhux qed ilaħħu mal-għoli tal-ħajja, l-anzjani li mhux qed jassu bil-pensjoni u t-tarbija fil-ġuf. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien D'Elia, meta l-ħadd filgħodu indirizz attività politika fin-nagħdur bit-tema fl-imkien għall-pajjiżna. Adrien D'Elia qal li fl-ewwel diskors tiegħu bħala l-President tar-Repubblika, George Vella tkellem dwar il-bżonn li l-ġid li qed iġġenera pajjiżna jasal għand kulħadd. Minflok il-Gvern Soċjalista tilef ir-ruħ soċjali, għandu biskilba għall-poter u mhux jindirizza d-diffikultajiet tal-vulnerabbli u dawk li qegħdin ibatu fis-soċjetà. Adrien D'Elia qal li l-Gvern Soċjalista ma jimpurtaħx mill-anzjani u mhu qed jagħmel xejn sabiex verament jgħin lill-anzjani li qed jgħixu fil-faqar jew li jinsabu fir-riskju tal-faqar. Dan meta wieħed minn kull ħames anzjani illum qegħdin f'din is-sitwazzjoni. Huwa qal li l-Gvern mhux qed jindirizza l-adekwatezza u s-sostenibilità tal-pensjonijiet b'serjetà. Dan meta jgħid li biex l-anzjani jkollhom pensjoni u għal ikunu ilhom u morhom kollha jaħdmu, irridu nibqgħu inġibu l-ħaddiema barranin. Għal meta jroħ, kemm irid iġib barranin? Għal ilna kemm? Irid iġib 1000, irid iġib 2000? Joseph Muscat qed jitaq bin-nies. Dan il-Gvern qed jitħaq bin-nies. M'għandux pjan, ma kellux pjan, ma ħasibx fuqha, kien jaf il-ħajja mela 10 snin u jitlaq u jħalli l-problemi għal tawa rajħ biex imbagħad batuhom minnhom. Adrien D'Elia qal li l-President ta' Malta tkellem ukoll fuq ir-rispett tal-ħajja mill-bidunet sal-aħħar nifs. Il-Gvern Soċjalista wara nuqqas kbir ta' rispett lejn il-ħajja meta neħħa l-protezzjoni tal-embrijuni mill-liġi u ġab il-ħajja umano oġġett. Aħna nemnu fil-ħajja mill-konċepiment sat-tmiem naturali tagħha. Il-Partit Nazzjonalista jiddikjara illi mhux se jiċċaqlaq pulsier wieħed biss fid-difiża tal-ħajja. It-tarbija fil-ġuf illi għal-gvern hija tmien ċelloli għalina hija kollox. Qatt ma ħanittolleraw illi f'pajjiżna anke jekk jibqa' l-aħħar pajjiż fid-dinja l-abbort ma jidħolx f'Malta. Adrien D'Elia qal l-unika ħaġa li pjana l-Gvern Soċjalista kien kif se jaħta fil-poter u għamel hekk billi ħataf l-istituzzjonijiet b'riżultat li llum għandna kriżi fid-demokrazija. Ir-rapport tal-Greco kien ċar fil-kundanna. Il-problema li għandu pajjiżna mhux il-liġijiet imma li l-istituzzjonijiet mhux liberi li jiffunzjonaw. Huwa qal l-Oppożizzjoni se tibqa' taħdem sabiex pajjiżna jissaħħu s-sisin tad-demokrazija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm jgħid li f'Mejju li ġej il-poplu għandu l-opportunità li jgħid il-Gvern Soċjalista li jrid pajjiżna lura u bil-vot jista' jwassal messaġġ favur minn qiegħed ibati fis-soċjetà u mingħand m'għandux vuċi. L-arroganza tal-Gvern tista' tinteleb barma waħda biss. U dik l-arma qiegħda f'idejkom, dik l-arma hija l-vot, dik l-arma hija l-għażla ħilsa demokratika illi għandkom l-obbligu illi tużawhom fl-interess ta' Malta u Għawdex tagħna. Maria Franca Lanza għal Net News minn Nagħdur Għawdex.